Insemmilkom, dalodu r-rekord ta' parteċipanti ħadu sem fit-tielet edizzjoni tal-Fun Run tal-President Brisli Strina 2011. Attendew ma' 11,000 persuna, numru li żdied b'aktar mid-doppju minn sentejn ilu meta saret għall-ewwel darba. Grazzi mill-qalb il-11,000 parteċipant! Rekord! Din is-sena kienet rekord tal-parteċipanti mela ma niġux l-ewwel biss fl-obeżità, imma niġu l-ewwel ukoll fil-fitness. Il-MEPA għadha mistinja tiddeċiedi jekk l-estensjoni tal-Power Station ta' Dallimara tibdix titħaddem bil-heavy fuel oil jew inkella bil-gasoil. Il-gasoil inġġes 40% anqas mill-heavy fuel oil, fatt li kien ħareġ minn rapport tal-Animal ta' stess waqt l-Environmental Impact Assessment. Il-Partit Laburista jaf fejn irid jasal u jaf kif se jasal. F'intervista ma' The Malta Independent on Sunday, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa ggwidat mill-konsistenza. Joseph Muscat qal li l-51 proposta li tressqu fit-tweġiba tiegħu għall-budget huma soluzzjonijiet konkreti. L-istress finanzjarju u l-problemi fir-relazzjonijiet huma meqjusa bħala uħud minn raġunijiet ewlenin għalfejn wieħed jasal biex jagħmel suwiċidju. Tarif parlamentari juri kif l-aħħar 12-il sena f'pajjiżna kważi 300 persuna neħew ħajjithom bidejhom. Wasmat li 55% tal-każi ta' suwiċidju iseħħu minħabba depressjoni. Kważi 4 minn kull 10 persuni f'Malta u Għawdex qegħdin jgħixu f'riskju ta' faqar kieku f'pajjiżna ma jeżistux il-benefiċċji soċjali. Fl-istess ħin fuq medda ta' 4 snin dawk li f'pajjiżna tgħixu f'riskju ta' faqar żdiedu bi 8,000. Statistika pubblikata fil-jiem li għaddew mill-Unjoni Ewropea tagħti stampa ta' ċaqliq fin-numru ta' Maltin u Għawċin li fl-aħħar snin kienu qed jgħixu f'riskju ta' faqar. Għada tnejn mistenni jkun l-ewwel jum ta' ħidma l Joseph Kuxkiri bħala s-sitt Europarlamentari għal pajjiżna. Dan l-iżvilupp qed iseħħ wara sentejn u nofs ta' stennija biex għadd ta' pajjiżi Ewropej jirratifikaw it-Trattat ta' Lisbona. Kien l-erba' li għadda l-Parlament Malti approva li l-Europarlamentari Laburista Joseph Kuxkiri ikun is-sitt rappreżentant ta' Malta fi Brussell. Fl-Istati Uniti, il-kandidat Repubblikana l-elezzjonijiet presidenzjali Herman Cain issospenda n-nominazzjoni tiegħu wara li feġġew allegazzjonijiet ta' fastidju sesswali u li kellu relazzjoni barra żwieġ. Ginger White, mara ta' 46 sena, marret fuq it-televiżjoni u qalet li kellha relazzjoni ta' 13-il sena ma' Cain. Hija sostniet li qatt ma kien hemm imħabba bejniethom iżda biss relazzjoni sesswali. One News jerġa' jkun magħkom fis-7:30 tal-lejla.